Il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat jagħlaq 40 sena. Il-Prim Ministru Joseph Muscat irċieva l-edukazzjoni tiegħu fl-iskola primarja tal-Gvern ta' San Pawl il-Baħar, Stella Mares u l-Kullett San Luigi. Huwa gradwa bl-unuri fil-Public Policy u kiseb Masters fil-European Studies mill-Università ta' Malta. Fl-2007 kiseb dottorat fil-Management Research mill-Università ta' Bristol fir-Renju Unit. Għal xi snin huwa ħadem ukoll bħala ġurnalist. Fl-2004 kontesta b'suċċess l-ewwel elezzjonijiet parlamentari Ewropew. Fl-2008 sar mexxej tal-Partit Laburista. Minn hemmhekk beda bil-ħidma tiegħu sabiex wassal lill-Moviment Laburista għall-ikbar rebħ elettorali f'Marzu tal-2013. Huwa ħal ġurament ta' Prim Ministru fil-11 ta' Marzu tas-sena li għaddiet. Il-Prim Ministru Joseph Muscat huwa miżżewweġ lil Michelle u għandhom towmin, Etwal Lela u Solej Sofi. Nawguraw lill-Prim Ministru Joseph Muscat li sbaħ xewqat feluq sninu.